Il-Bord tal-Monitoraġġ tal-Elezzjonijiet fl-Ewropa ikkundanna l-mod kif il-Partit Laburista fil-Gvern uża flus il-poplu biex jixtri l-voti. F'rapport li elenka nuqqasijiet minnaħa tal-Gvern fil-proċess elettorali, l-OSC qalet li din il-prattika mhix konformi ma' standards nazzjonali. Dwar dan tkellem ma' Net News l-opinjonista Peppi Azzopardi. Dan huwa corrupt practice evidenti. Niftakru daw il-flus ġejjin mill-flus tagħna. Id-dejn tal-pajjiż, ma nafx jafux in-nies qed inħallsu €500,000 imax kuljum. Peppi Azzopardi tkellem ukoll dwar dak li qal l-istess rapport brabta mal-PBS. TVM, l-news ta' TVM ma jistax jibqa' kif inhu li huwa proprjetà tal-gvern meta dak suppost qed jiskrutinja lill-gvern u din tajdu r-rapport u qalet ukoll il-Qorti Kostituzzjonali illi sabet illi f'dal każ il-Partit Nazzjonalista fi żmien l-elezzjoni kienet ikun trattat b'mod diskriminatorju. Imbissa tard wisq. Azzopardi ta' eżempju biex xandir nazzjonali fir-Renju Unit, il-BBC, li r-rapportaġġ tiegħu hu meqjus wieħed mill-fatturi li waslu għar riżenja tal-Prim Ministru Ingliż. Kieku hawn Malta kienet tkun bil-maqlub biex tkun qed tifhem iċ-ċensura li hemm fl-aħbarijiet ta' TVM. Anka lill-Papa iċċensuraw għax tkellem fuq il-korruzzjoni. Kristina Majra għal Net News.